Il-gvern injora t-talbiet li sarulu u kompla bil-pjani tiegħu li blokka ta' skola fir-Rabat Għawdex tinbidel f'musew. Fi stqarrija l-Union tal-Għalliema f'Malta l-MUT esprimiet id-diżappunt li l-gvern se jibdel din il-blokka li tinsab fi stat ħażin għal mużew meta faċilment seta' jsir xogħol ta' ristrutturar biex tibda tintuża għat-tagħlim. L-enfasi tal-gvern li jibdel l-użu ta' din il-blokka hija ironika meta wieħed iqis li l-gvern stess irid jitrasferixxi l-iskola primarja tar-Rabat Għawdex minħabba kwistjoni ta' spazju. L-MUT u l-edukaturi fl-aħħar ġimgħat għamlu diversi rappreżentazzjonijiet lill-Ministeru tal-Edukazzjoni biex juru kif din il-blokka tista' tintuża mill-edukaturi u l-istudenti. Madankollu l-gvern jidher riżoluti li jipproċedi bil-pjani li jirrelega l-middle school għal binja iżgħar waqt li juża l-ispazju diġà limitat biex il-binja tal-middle school tintuża wkoll mill-iskola primarja, tiddikjara l-MUT. Fl-istqarrija tagħha l-MUT tiddikjara li kemm l-istudenti tal-primarja u tal-middle school kif ukoll l-edukaturi jixirqilhom l-aħjar faċilitajiet edukattivi u mhux estensjoni ta' binjiet eżistenti b'faċilitajiet limitati kif ukoll l-ispazji neċessarji biex kunu jistgħu joffru esperjenza edukattiva adegwata lill-istudenti. Mill-ġdid l-MUT appellat lill-Gvern biex jilqa' talba tal-edukaturi biex jibni skola primarja ġdida bil-faċilitajiet neċessarji u mhux jestendi l-middle school.